It-tbassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bets. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Nselmilkom u nilqakom għal programm ieħor it-tbassir. Illum se nitkellem dwar żewġ logħbiet mill-kampjonat tas-Serje A li se jkollna fit-tmiem il-ġimgħa. Iż-żewġ logħbiet li se nitkellem dwarhom huma Napoli kontra Torino u d-derbi della Madonnina bejn Milan u Inter. Napoli kontra Torino, Napoli jinsabu fit-tielet post tal-klassifika, jilagħbu f'darhom kontra Torino li ġejjin minn rebħa kontra Lazio wara li l-bidla li kellhom fit-tmexxija tat-tim meta D'Aversa ħa post Baroni. Nemmen li din hija logħba insidjuża għat-tim immexxi minn Antonio Conte. Il-bidla fil-coach għal Granata jidher li ġabet ċertu livell ta' entużjażmu, ovvjament Torino qed jissiltu kontra ir-relegazzjoni. U Napoli bid-diffikultajiet kollha li hemm fl-ambjent tal-Partenopej nemmen li din għandha tkun logħba triki għalkemm xorta waħda jibdew bħala favoriti, però ma naħsibx li ħatkun logħba faċli għat-tim immexxi minn Antonio Conte. It-tbassir tiegħi għal din il-logħba huwa rebħa għal Napoli, però kif għedt ma naħsibx li ħatkun logħba faċli. Milan kontra Inter, il-partita nistgħu ngħidu tal-ġimgħa. Partita bejn top of the table clash bejn l-ewwel żewġ timijiet fil-klassifika, derbi ta' Milan, derbi huwa dejjem jaħraq aktar u aktar issa li ż-żewġ timijiet jinsabu fl-ewwel żewġ pożizzjonijiet tal-klassifika u din il-logħba kapaċi tagħti indikazzjoni lejn fejn se jmur il-kampjonat. Milan ovvjament għalkemm it-tnejn li iż-żewġ timijiet jilagħbu fi-Stadju San Siro se jkunu home, allura ħajkollhom aktar partitari jagħtuhom l-appoġġ u naħseb li din hija l-aħħar opportunità għal Milan biex iżommu ħajjin it-tamit tagħhom li jirbħu l-kampjonat u jżommu ħaj ukoll l-interess fir-rebħ tal-kampjonat. Rebħa l-Inter tarhom jaħarbu letteralment waħedhom f'ras il-klassifika, issa li m'għandhomx impenji Ewropej iktar u iktar jistgħu jiffukaw fuq il-kampjonat u għaldaqstant rebħa lihom pratikament tagħtihom it-tazza tas-Serje A. It-tbassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' draw, però ovvjament derbi huwa dejjem miftuħ għal kull riżultat. Ejabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-ġurnata numru 26 tal-kampjonat jew Malta Premier se tkun ġurnata importanti ħafna għal dak li jidħlu deċiżjonijiet finali għal min se jispiċċa fil-kampjonat tal-ewwel sitta u min se jkollu jilab fil-kampjonat tal-aħħar sitta. Indubjament il-pressjoni tinstab fuq tliet timijiet partikolari. Sliema Wanderers li attwalment jinsabu s-seba' b'13 punt, Birkirkara li jinsabu it-8 b'12 u Hibernians li jinsabu b'9 b'11 punt. Dawn it-tliet timijiet se jkollhom konfronti importantissimi fit-tmiem il-ġimgħa li ġej li jridu jirbħu akkosta kollox jekk iridu jżommu it-tamit tagħhom ħajja li jilagħbu fil-kampjonat tal-ewwel sitta wara l-waqfa tan-nazzjonali li ħajkollna iktar tard dan ix-xahar. Hibernians jisfidaw il-Gżira United li jinsabu fir-raba' post nhar is-Sibt fis-Satej fit-Tony Bezzina Stadium. Dan se jkun konfront kruċjali għat-tim ta' Andrea Ġus jekk hemm il-darba irid jerġa' jidħol fil-kampjonat tal-ewwel sitta. Ma rridux ninsew li Gżira United eliminaw lil Hibernians mill-Meridian Bet FA Trophy ftit tal-ġranet ilu għal dastant il-motivazzjoni se tkun żgur għolja fil-kamp ta' raħal ġdid biex sportivament jippruvaw ipattuha lil Maroons. Sliema Wanderers u Birkirkara għandhom konfronti kemm xejn diffiċli. Il-Blues iridu jilagħbu kontra l-mexxejja Florjana nhar is-Sibt fl-4:30 fl-Istedjum Nazzjonali.
Birkirkara min-naħa l-oħra iridu jilagħbu kontra Hamrun Spartans li jinsabu fit-tieni post il-ħadd fis-Satej fit-Tony Bezzina Stadium. Sew Florjana u sew Hamrun Spartans ukoll qegħdin ifittxu l-punti biex ikomplu jżommu s-supremazzija tagħhom fil-quċċat tal-klassifika. Għaldaqstant dawn ħajkunu żewġ logħbiet interessantissimi biex naraw ftit x'ser jiġri sew fin-naħa ta' fuq kif ukoll fin-naħa t'isfel tal-klassifika. Fil-kampjonat BOV Challenge, il-logħba tal-ġimgħa li se ngħażel se tkun dik li se tintlab il-ħadd fis-sitta fiċ-ċentinarju dik bejn Swieqi United u Birżabuġa St. Peters. Birżabuġa St. Peters ġejjin minn rebħa ta' 2-1 fuq Melita, fil-waqt li Swieqi United ġejjin minn suċċess ta' 2-2 fuq Sirens. U attwalment huwa t-tim ta' Edgar De Gabriele illi għandu il-vantaġġ. Hekk kif Birżabuġa St. Peters qegħdin it-tieni b'37 punt fil-waqt li Swieqi United qegħdin jaqsmu it-tielet post ma' Melita b'35. Dan ifisser illi l-pressjoni tinstab fuq Swieqi United biex jelbu lil Birżabuġa u jippruvaw jibqgħu f'kuntatt mat-taqtija l-promozzjoni. Dan għaliex jekk Birżabuġa St. Peters jirbħu se jkunu għamlu pass ieħor kruċjali lejn promozzjoni storika għall-ewwel darba fil-kampjonat Malta Premier. Jiena issa se naqfaw. Wara il waqfa ta' reklami ikollna il-previżjonijiet tiegħi għall-logħbiet u wkoll il-kwoti offruti lilna mill-isponsor tagħna Ejjabet għal dawk li huma l-logħbiet tas-Serje A, il-logħbiet illi Roberto De Brincat għażel biex jitkellem fuqhom. Sekemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej għall-programm Botta u Risposta, jien Antonello Bello ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief komplu segwu l-kontenut li qegħdin noħorġu sewqgħu fuq il-Facebook page tagħna kif ukoll fuq il-YouTube channel tagħna u ħudu ħsieb. L-aqwa esperjenza lokali fuq ejabed.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. Ejabed.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Ejjabet. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.